Ftehim bejn il-Ministeru għal Għawdex il-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi, l-Aġenzija Support u Voice for Inclusion Association Gozo se jwassal biex jissaħħaħ is-servizz moti lill-istudenti b'diżabilità fix-xhur tas-sajf f'Għawdex. Dettalji dwar il-ftehim ingħataw waqt żjara lill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u l-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Ġulja Farrugia Portelli għamlu fis-Sannat Special Unit. Din l-unità hija parti mill-Kulleġġ ta' Għawdex li fih jingħata servizz ta' skola sajf mill-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi. Sa issa f'Għawdex kienu qed jiġu offruti fl-istess ħin żewġ servizzi għal studenti b'diżabilità, servizz minnhom mill-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi u mis-Sannat Unit, u servizz ieħor li huwa ffinanzjat mill-Ministeru għal Għawdex u mill-Aġenzija Support u mħaddem minn Voice for Inclusion Gozo. Permezz ta' dan il-ftehim dawn iż-żewġ servizzi se jingħaqdu f'servizz wieħed u bekk se jingħaqdu r-riżorsi biex l-aħjar esperjenza lill-istudent. Din hija t-tielet sena konsekuttiva li fiha qed jiġi offrut dan is-servizz sabiex tfal b'diżabilità f'Għawdex jibqgħu jiżviluppaw u jkollhom iċ-ċans jattendu skola sajf bħal tfal oħra. Din is-sena skola sajf ser ssir fil-iskejjel primarji tal-Istat u f'5 resources centers madwar Malta u Għawdex bejn it-tnejn u l-ġimgħa. Is-servizz se jingħata mit-12 ta' Lulju sal-11 ta' Awwissu u mill-21 ta' Awwissu sas-7 ta' Settembru, filwaqt li l-ħinijiet ta' skola sajf huma bejn it-8:09 ta' filgħodu u n-nofsija għal ġenituri li jaħdmu se jingħata servizz estiż f'ċentri magħżula mis-7 ta' filgħodu sa 8:09 ta' filgħodu u min-nofsija sal-5:09.